Il-Ministri għall-Finanzi Ewropej laħqu ftehim dwar pakkett finanzjarju ta' 500 biljun euro li se jgħin l-istati membri tal-Unjoni Ewropea joħorġu mill-kriżi ekonomika li ġabet magħha l-pandemija tal-COVID-19 fl-Ewropa. Dan ħabbru l-Ministru Edward Scicluna fuq il-midja soċjali tard il-ħamis filgħaxija. Mawa News huwa spjega illi dan il-pakkett se jara sem ta' istituzzjonijiet bħall-Bank għall-Investiment illi se jagħtu r-riżorsi tagħhom biex itaffu id-daqqa ekonomika li ġab miegħu il-coronavirus. Dan il-pakkett finanzjarju huwa msejjas fuq 4 pilastri ewlenin. Wieħed huwa l-użu tal-EIB, ġifieri ta' dal-bank, illi jsellef sa 20 biljun illi jistgħu jaslu dawn meta inti dawn garanziji. It-tieni wieħed huwa l-użu ta' dan l-ISM illi l-iktar li kien hemm kontroversja fuqu għaliex wieħed għandu l-istigma ta' bailout b'ħafna kundizzjonijiet u trojka u jgħidulek x'għandek tagħmel u jindaħlulek. U allura sa rridu nużaw għal skopijiet differenti. Mbagħad għandek programm ieħor jismu Sure illi se jkun immirat biex jgħin lill-pajjiżi jkomplu jsostnu skemi bħal ma għandna f'pajjiżna illi ta' 800 euro illi nipprovdu paga bażika lil dawk il-kumpaniji li huma magħluqin biex ngħidu hekk u mbagħad tiġi ttopjata mill-employers tagħhom. U fl-aħħar nett imbagħad hemm dik l-iskema ta' recovery. Aħna issa wara dil-kriżi għandna bżonn riżorsi kbar biex ninvestu ħalli nqajmu l-ekonomija, ħalli narġgħu nattiraw it-turiżmu, eċetera. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.